wasalna f'dana t-tielet programm f'din is-sensiela li fejn qegħdin nitkellmu fuq il-COVID-19 coronavirus u xi tajt il-kelma talla fuq dak li għaddej minnu bħalissa. U qed naraw li dak li qed iseħħ madwarna bħalissa ħbib tiegħi mhuwa xejn ħlief sinjal li qed noqorbu aktar lejn it-tmiem tal-ħajja kif nafuha. Qed naraw li dana hija opportunità oħra li Alla qed itina sabiex nindmu mid-dnub li ormai jsiru sejjer fuq 2000 sena, dnub li l-Knisja Kattolika mexxietna fih meta ppreżentatilna Messija fals li qawweġ il-liġi ta' Alla l-Missier. Xi ħaġa li fuq il-passi tagħha komplet mixja wkoll il-Knisja Evanġelika u dik Protestanta fejn mhux tal-li jawġu l-liġi tal-li jgħidu li qasadna taħt il-liġi u konsegwenza ta' dan kollu qed naraw issa dawn l-affarijiet isaħħu madwarna. Dina il-COVID-19 coronavirus jiena nemmen bisħieħ li hija dbeżbiża Alla qed ibeżbżilna widnejna sabiex qed qegħdin nisma' ifqu għejxu kif qed tgħixu, ifqu adoraw oġol tad-deb fals u jibdew adoraw verament il-Messija il-libni Jexua il-Messija. U f'dan il-programm ser nitkellmu fuq ċerti affarijiet li matul iż-żmien peress li aħna ppreżentati b'Messija fals bil-Knejjes, hemm affarijiet li dejjem tellimna bil-maqlub. Waħda minnhom se naraw li huwa Alla li jibgħat dawn l-affarijiet biex imissilna qalbna. Meta ħafna knejjes jarmu li Alla ma jistax itik milli m'għandux, allura ma jistax jibgħatlek mart, ma jistax jibgħatlek diżastri, ma jistax jibgħatlek pesta, meta fil-fatt Alla jgħidilna jekk intom ma tobdux jien nibgħatilkom daw l-affarijiet biex forsi tiftħu għajnejkom u terġgħu idduru lejn il-liġi tiegħi u tibdew timxu mal-liġi tiegħi. Żewġ mistoqsijiet li ħafna nies jagħmlu huma għaliex Alla jippermetti jew saħansitra anke jikkawża mart pandemiku. Mart li joħroq pandemija, ġen. Inissel biża fost il-popli tad-dinja. Meta qed ngħid il-popli tad-dinja qed ngħid għal dawk li ma jafux il-Alla, għax dawk li verament jafu l-Alla m'għandhomx għalfejn jibżgħu. M'għandhomx għalfejn jibżgħu l-ewwel nettela li ġdew affarijiet li aħna nafu li jridu jiġu. Hemm miktub fil-kalma tal-Alla, daw irridu jsaħħu u rridu ngħaddu minnhom. L-iżball huma jgħidu li ħassir ir-rapture qabel isiru tal-affarijiet, xi ħaġa li ma tistax ma tikkummentax fuqha jekk il-Knisja Evanġelika għadha madwarna hawnhekk dan jfisser li t-teorija tagħhom tar-rapture waqgħet hija xi ħaġa falsa skont huma suppost li diġà inħatfu u telqu m'għadhomx hawnhekk magħna. It-tieni mistoqsija li n-nies jagħmlu hija mart bħal dan huwa sinjal li qed noqorbu lejn l-aħħar żminijiet lejn żminijiet ta' tmiem u dan huwa li ħan nirrispondu f'dan il-programm. Nasbu li ħajkun l-aħħar wieħed f'din is-sensiela għalkemm għandna iktar tagħlim mill-Bibja marbut ma' dak li qed isseħħ bħalissa speċjalment dan għall-COVID-19 coronavirus, imma ħa noħorġuh minn din is-sensiela u jkun tagħlim differenti fuq affarijiet oħra. Illum ħanaraw skritturi li diġà rajna u ħankomplu nitkellmu fuqhom u għandna xi skritturi oħra ġodda. L-importanti bħal dejjem huwa li jkollkom il-kelma tal-Alla magħkom ħalli dejjem tiċċekkjaw dak li aħna qed ngħidu huwiex veru jew le. Għalhekk il-programm jismu hemm miktub. U sabiex nibdew il-programm tagħna, sabiex nibdew il-programm tagħna ħa nitkellmu fuq il-Bibja partikolari fit-Testament l-Antik tiddeskrivi bosta okkażjonijiet meta Alla ġab pesti u mard u diżastri kemm fuq il-poplu tiegħu u kemm fuq l-ebewa tagħhom. Aħna jinteressana ħafna fuq il-poplu tiegħu għaliex għax jekk Alla qed iġib il-mart u l-pesti fuq il-poplu tiegħu dan jfisser li l-poplu tiegħu bħal poplu ġentili, il-poplu pagan,
għadu mhux qed jimxi mal-liġi ta' Alla. U nerġa' ngħid għaliex Alla jibgħat dawn il-pesti, għaliex Alla jibgħat dawn il-mard, għaliex Alla jibgħat dan id-diżastri. Ir-risposta hi għaliex Alla irridna nersqu lejh. Alla irridna narfu li u memħadd iktar għajru. Alla wieħed hemm u lilu irdu nobnu. Per eżempju, sal-bira stess qed nisma' l-aħbarijiet u nisma' l-mexxej minn ġo pajjiż tal-Lvant, il-mexxej ta' l-Iran, fil-fatt qed jgħid illi dina il-COVID-19 ser nelbuha bis-saħħa tat-tobba tagħna. U hawnhekk irid insellem it-tobba, n-nurses u l-istaff tal-isptar kollu, anki dawk li mhumiex tobba u nurses imma jagħtu sehemhom f'dak li għaddej bħalissa, nirringrazzjahom tax-xogħol tagħhom u narfu il-ħidma ta' dawn in-nies kemm hi bżonn juża f'dan iż-żminijiet. Imma mhux biss bibtiegħi. Dana il-mexxej tal-Iran qal illi se nerbu din il-COVID-19 bis-saħħa tat-tobba. U Alla fejnu? Iwa Alla ma jidħol imkien f'dar affarijiet. Maħniex lesti verament li nduru lejn Alla, maħniex lesti li ngħidu l isma' missier inti sovren taħtek irridu noqogħdu l-mument li nagħmlu dan verament minn qalbna dal-affarijiet jonqsu, dal-affarijiet ma jkollhomx effett għall-inqas fuq il-poplu tal-Alla. Imma sakemm se neqpaw mhux se nikkonoxxu lil Alla dawn l-affarijiet se jkomplu jiżdiedu, anzi bil-maqlub. Issib min jitħaq għax tgħidlu dawn l-affarijiet ġej minn Alla biex ibbeżbżilna widnejna. U ssib min jitħaq bik, imma dik affari oħra. Għadna ma rridux nemmnu li dawn huma kastigi li Alla qed juża biex jorina li m'hemm ħadd bħalu, li hu sovren fuq kollox u fuq kulħadd. U hawnhekk fejn se nibdew nirreferu għall-iskrittura, għall-kelma tal-Alla, sabiex nagħtu prova ta' dak li qed ngħidu. Kif nafu li Alla huwa sovren? Kif nafu li Alla qed jibgħat daw il-pesti dan il-mard fuq id-dinja bħalissa biex id-dinja ddur lejh? U allura nitlobkom tmorru miegħi fil-ktieb ta' Esodu, ktib ta' Esodu kapitlu 9 vers 14 fejn jaqraw hekk. Hawnhekk ħanaqraw ħanitkellmu fuq l-istorja ta' Mose ġewwa l-Eġittu irid jeħles il-poplu tal-Alla minn taħt l-iskjavitu u qed jitkellem ma' Farawni u ħanaraw Alla x'qed jgħid lill-Farawni permezz ta' Mose. Din id-darba nerħi fuqek is-swat tiegħi kollu. Mela qed naraw diġà is-swat ta' Alla kollu se jerħi Alla fuq il-poplu tiegħu. Fuq il-qaddejja tiegħek u fuq il-poplu tiegħek kollu biex tkun taf li m'hawnx bħali fl-art kollha. Għaliex qed naraw dan għall-COVID-19 coronavirus f'nafsna biex forsi xi darba l-poplu jaraf li m'hawn ħadd bħal Alla fuq l-art kollha. U għalhekk hemm bżonn li nduru verament lejn Alla. Għalhekk hemm bżonn li nkunu suġġetti taħt Jaxxua, il-Messija, is-Sid u s-Salvatur tagħna skont kif inhu ppreżentat lilna fil-Bibja, mhux skont kif inhu ppreżentat lilna mill-Knisja Kattolika jew dik Protestanta Evanġelika. Naraw li wara ħafna provi, anke wara ħafna twistijiet, il-Farawni baqa' jwebbes qalbu kontra Alla. Xi ħaġa li anke n-nies tad-dinja qed jagħmlu llum. Żgur li dan mhuwiex l-ewwel kastig li Alla qed jitfa' fuq id-dinja biex jiftilna għajnejna, imma qed naraw li d-dinja fuq qed iddur lejn Alla aktar qiegħda titbiegħat. Ejja ħanaraw pereżempju naraw li l-ewwel ħaġa li Mose għamel dawwar il-bastun Ġoseb. Għamel l-ilma jsir demm. U mbagħad rajna l-kastik li Alla batta żrinċijiet fuq l-Eġittu, rajna l-kastik tan-nemus fuq l-Eġittu, u mbagħad ġie il-kastik tad-dubbien fuq l-Eġittu. Rajna wkoll il-pesta u l-infafed, dawn huma kollha kastigi differenti li ġew
fuq il-poplu Eġizzjan biex forsu l-poplu Eġizzjan jiftaħ għajnejh u jirrealizza li Alla tal-Bibja huwa l-uniku Alla li hemm. L-istess bħalma Alla qed jagħmel magħna minn żmien għal żmien qed jibatilna xi kastik minn dawn. Biex forsi l-poplu jiftaħ għajnejh u jirrealizza li Alla wieħed hemm, l-Alla tal-Bibja u lilu rridu nqimu u lilu rridu naduraw. Imma le, l-istess bħal Farawni, id-dinja teqpa twebbes qalba u naraw li anke wara daw il-kastigi kienet fadal kastigi oħra. Kastigi, pereżempju, kienet fadal il-kastig tas-silġ, il-kastig tal-ġradijiet, xi ħaġa li qed naraw anke issa isseħħ madwarna speċjalment ġewwa l-Afrika waqt li qed nitkellmu hemm problema ta' ġradijiet li qed jieklu il-ħxejjex li l-bniedem qed jiżra biex ikun jista' jiekol. Naraw ukoll kien hemm il-kastig ta' dlam li waqgħet 3 ijiem dlam fuq l-Eġittu kollu. U mbagħad l-aħħar kastig fejn Alla qatel il-liben il-kbir ta' kull familja. Xorta, wara dan kollu naraw li l-poplu ma rridx jaf b'Alla. L-istess bħalma qed jagħmel illum. Qed naraw l-affarijiet iseħħu madwarna. Qed nisimgħu t-tagħlim, il-verità qed hemm, qed tiġi malma, qed tiġi pritkata, qed tasal ġo darkom. U xorta ħafna jiqpaw iwebsu rashom, ħafna jiqpaw isabtu saqajhom u jgħidu le jien ma rridx noqgħod taħt il-liġi ta' Alla. Għaliex? Għax ir-re spiritwali tiegħi jgħidli illi Ġesu waqqa il-liġi u jiena m'għandix għalfejn noqgħod taħta. U dan huwa riżultat ta' da kollu. Dak li qed naraw madwarna huwa riżultat ta' dan it-tagħlim falsu qarri li qed joħroġ mill-knejjes. Ejja ħankomplu naraw Esodu kapitlu 9 vers 16 Alla x'qed jgħid? Qed jgħid imma għalhekk jien ħallejtek tgħix biex nurik il-qawwa tiegħi u ismi jixxandar mal-art kollha. Alla ma qatilx il-kulħadd għalkemm ikkastiga l-Eġittu kollu ma qatilx l-Eġittu kollu. Ħalla ħafna mill-Eġizzjani ħajjin. Għaliex? Sabiex ikunu jistgħu jipproklamaw li l-Alla ta' Iżrael, Alla ta' din il-Bibja huwa l-uniku u il-veru Alla li hemm u m'hemmx Alla ieħor għajru. L-ebda Alla Eġizzjan, l-ebda Alla Induista, l-ebda Alla Buddista, l-ebda Alla Musulman, l-ebda Alla Hinduista, ma huwa Alla. Ħlief l-Alla tal-Bibja, Alla ta' Iżrael. U naraw allura li Alla qed juża daw il-pesti fuq l-Eġittu biex iġiel il-Farawni jeħles l-Iżrael mill-jasar. Fil-waqt li ħaħsib il-poplu tiegħu ma jiġrilu xejn il-mulej. Meta bagħad daw il-kastigi, meta bagħad it-3 ijiem ta' dlam tgħidilna l-Bibja li Goxen fejn kien jammar il-poplu tagħha kien hemm id-dawl. Min-naħa l-oħra tgħidilna wkoll illi biex ma mietx l-liban il-kbir tal-familji Lut kellhom jiksu il-blajjet u id-dawra tal-bibin tagħhom bid-dem tal-ħaruf. Jekk inti konkludi u ma ksejtx il-bib tiegħek bid-dem tal-ħaruf, ibnek il-kbir miet ukoll għal-volja intiludi. Imma dana ma jfissirx bħalma ħafna jgħalmu u din hija l-problema tal-tagħlim qarri li x'ħafna jgħalmu issa aħna miksin bid-dem ta' Ġesu ta' allura m'għandna għalfejn nagħmlu xejn aktar. Le. Il-fatt illi Alla għallhom għamlu id-dem biex l-anġlu jaqbeskom ma ninsawx illi 50 jum wara li l-istess poplu Alla taħt liġi biex jimxi magħha. Ma jekk inti llum imwieled minn ġdid, jekk inti verament persuna ġdida, jekk inti llum verament miksi bid-dem ta' Jaxxua l-Messija, l-istess bħal poplu ludi, miksi wara dak id-dem tal-ħaruf, trid tibda timxi mal-liġi li Alla tagħna dakinhar fuq Mount Sinai. L-istess ma tagħmel l-ebda differenza. Imma
anke lill-poplu tiegħu il-mulej taħ konsegwenzi għallu x'ser jiġri jekk ma jimxix ma' din il-liġi. U dan huwa dak li qed naraw isseħħ madwarna llum. Minħabba l-kniyes moderni, franchise Amerikani, għax speċjalment ta' Malta qed jinfetħu aktar milli jinfetħu ħwienet tal-hamburgers, literalment hamburgers u mhux beef burgers minn għandu id-nejħ ħajjisma. Imma anke lill-poplu tiegħu Alla qallu li jekk m'intix ħatimxi mal-liġi li tajtek jien, hemm konsegwenza tad-diżubbidjenza tiegħek. Ejja ħalli naraw ma x'dawn nsibuhom fil-ktieb tal-Levitiku, jekk tmorru miegħi fil-ktieb tal-Levitiku, kapitlu 26, minn vers 14 sa vers 26. Ħa naqrawhom kollha, forsi joħdilna naqata' ħin dal-programm, imma il-messaġġ li jasal. Ejja ħa naraw x'qal Alla f'dawn 12 il-vers. Jekk ma tisimgħux minn kliemi u ma tagħmlux dawn l-ordnijiet kollha, fuq il-komandamenti qed jitkellem ħbib tiegħi. Jekk tmaqdru l-liġijiet tiegħi, ġifieri jekk tgħidu li l-liġi tiegħi hija rabta, hija toqla, jekk tgħidu li ma tkomx aktar taħt il-liġi, jekk tmaqdru l-liġijiet tiegħi u tistmellu d-digriti tiegħi u ma tagħmlux il-kmandamenti tiegħi, ġifieri ma żżommux is-sibt qaddis pereżempju, u tiksru l-patt tiegħi, jien nagħmel l-istess magħkom u nibatilkom għall-arrieda biża' kbir. Mart irqiq u d-deni li jkun ikiddilkom għajnejkom u jifnulkom ħajjitkom. Għal xejn tiżraw għax il-miżluħ tagħkom jikluh l-dewwa tagħkom. Indawwar wiċċi kontrikom u nħarbħatkom bl-dewwa tagħkom. U jaħkmukom dawk li jobodukom u taħarbu bla ma ħadd ikun ġej warajkom ta' kemm tkunu qed tibżgħu minn dak li qed jiġri. Jekk dana kollu ma tisimgħux minni, ġifieri jekk xorta jien nagħmel hekk u teqpa' ma tisimgħux minni, inkompli nikkastigakom għal 7 darbit aktar minn dnubietkom. U nkisser il-qawwa u s-supervja tiegħek, iwa ħbib tiegħi, minn jew minn hemm xi darba il-poplu jrid jinżar l-kub tiegħu u jgħidlu missier Jexxua il-Messija inti s-situ s-Salvatur tiegħi taħt il-liġi tiegħek irrid noqgħod jien. X'qed naraw illum? Illum qed naraw il-Malta tagħmel li dak aħna ta' Messianic Malta ilna nipritkaw fuqu. Illum Malta kollha illum li għandna 21 ta' Marzu għaddej minn il-problema tal-COVID-19 coronavirus, Malta kollha qiegħda xabatt, qiegħda tistrieħ, qiegħda ma tagħmel xejn kulħadd qiegħed daru. Id-disgrazzja hi li dan huwa xabatt huwa mistrieħ fil-jum qaddis sfurzat mill-gvern u mhux għax il-poplu verament irid iqim l-Alla. Kieku l-poplu jagħmel dak kull nhar ta' Sibt biex iqim l-Alla, kieku Malta mhix qiegħda f'dak li qiegħda bħalissa. Kieku Malta hija differenti mill-kumplament tad-dinja. Ħankomplu naqraw x'qed jgħid il-mulej. U nkisser il-qawwa u s-supervja tiegħek u nagħmel smewwietek bħal ħadid, diġà nafu li hija bħal ħadid aqqas xita mu qed tagħmel f'dan il-pajjiż, u artek bħal bronż. Saħtek tisfa fix-xejn u artek ma troċ l-ġuħ tagħha u s-siġar tar-raba ma jagħtux il-frott tagħhom. U jekk tkomplu taħduha miegħi u ma tkunux tridu tisimgħu minni, inżid id-daqqa għal 7 darbit aktar minn dnubietkom. Mela għandu daqqa l-mulej xitina. Mela għandu l-mulej biex jikkastiga l-poplu tiegħu. Ħankomplu. U nitlaq f'nofskom il-bejjem salvaġġi u jneżżawkom minn uliedkom u jqirdukom il-bejjem tagħkom u lilkom iġibulkom fix-xejn u traqatkom isiru deżert. U jekk dana kollu ma titrażlux qudiemi u tiqpaw iżommu qiebes, jiena wkoll inżommilkom qiebes u nidrobkom ukoll għal 7 darbit aktar minn dnubietkom. Dan huwa r-riżultat li qed ngħaddu minnu llum ħbib tiegħi. Minħabba t-tagħlim qarrieq, minħabba l-Messija fals preżentat lilna mill-Knisja Romana Kattolika u dik Evanġelika. U nġib kontrikom ix-xabla biex titħallas tal-ksur tal-patt. Għaliex għax hekk qed jagħmlu daw qed jiksru l-patt. Ma jridux joqogħdu taħt il-liġi tal-Alla, qas iridu joqogħdu taħt il-patt. Tinġabru fi bliedkom u nibatilkom il-pesta. Hekk qed nagħmlu fil-fatt kulħadd miġbur u hawn il-pesta.
u tintelqu fidejn l-dewwa. Iwa, għaliex nintelqu fidejn l-dewwa? Għaliex mingħajr ma rridu waqqas biss nafu li qed nagħtu dak kollu li għandna lill-Unjoni Ewropea. Qed ngħidu l-isma' fidejk ta' ejja mexxina inti ħanara kif se noħorġu minnha di. Issa ngħidilkom għalfejn l-Unjoni Ewropea wkoll ta'. Naqtalkom il-ħobs li jgħixkom u 10 nisa jaħmu ħobskom f'kanur wieħed u jroddulkom blużin u tiklu bla ma tixbaw. Iwa le mixin. Le mixin. Maħniex qed nitkellmu fuq il-COVID-19 coronavirus biss. Maħniex qed nitkellmu fuq din il-pesta. Ma ninsewx għadna kif għaddejna minn perjodu twil xhur sħaħ, pereżempju ta' foresti jaqbdu ġewwa l-Awstralja. Kemm qed jinqerdu mhux biss ġew l-Awstralja, imma mad-dinja kollha naraw kemm qed jinqerdu foresti, kemm qed jinqerdu għeliqi u ħxejjex li suppost aħna rridu nieklu minnhom. Il-żballu li ħafna jaħsbu li affarijiet li Alla qed isemmi ħajsiru f'ġurnata waħda. Le, kollox fil-ħin tiegħu, kollox fi żmienu, kollox fit-temp tiegħu. Imma r-riżultat qed narawh beda ġej, beda riesaq fostna. Għaliex semmejna l-Unjoni Ewropea? Għaliex jiena nemmen, pereżempju dina il-pesta tal-COVID-19 coronavirus minn fejn bdiet? Bdiet miċ-Ċina. Pajjiż li ma jridx jaf balla, pajjiż li l-Alla letteralment kompletament qatawh minn ġo fihom. U Alla qed ipattilhom tal-ħażen tagħhom. Li hu l-aktar pajjiż gravi wara ċ-Ċina, anzi illum sa dalgħodu stess qed nisma' l-aħbarijiet, l-Italja issa huwa gravi ħafna aktar miċ-Ċina bil-infezzjonijiet li għandu tal-COVID-19 u bl-imwiet li għandu minħabba l-COVID-19 coronavirus. Il għaliex l-Italja? Forsi għax Ruma dik li qed titma' messija fals lin-nies, dik li qed iġġiel in-nies jgħixu fid-dnub. U magħha l-Knisja Evanġelika ta' ma ninsewx, għax l-istess twemmina ħadnu jiċċelebraw festivals li ħolqot il-Knisja Kattolika. Mhumiex verament jadoraw l-Alla li jipplitkaw fuqu fil-Bibja. Jipplitkaw Alla li ħolqu huma stess. Min fejn mixja ġol Italja issa qed narawha tinfirex mal-Ewropa kollha. L-Ewropa l-istess bħaċ-Ċina qed tipprova taqta' lill-Alla. Litteralment, għal kollox. Qed nippruvaw warbu l-Alla minn ħajjitna u Alla qed jgħidilna m'hawnx ajri, m'hawnx kliefi, ara x'se nagħmlilkom jekk intom se tobduni. U l-poplu għaddej isu mhux hu ta' ġifieri. Ħadd ma jrid jiftaħ għajnejh. Ħadd ma jrid verament iddur lejn Alla u jerġa' jibda jobdi it-toraq il-liġi tiegħu. Ejja ħankomplu. Vers 26 l-aħħar vers kien naqtalkom il-ħobs li jgħixkom u 10 nisa jaħdmu ħobskom f'kanur wieħed u jroddulkom blużin u tiklu bla ma tixbaw. Ġejġuh. Tant ġejġuh li Alla jgħidilna x'ser jiġri vers 27 imma jiena mista naqrah x'tal-biża'. Nibża naqrah il-vers li jmiss. Morru ftħu l-Bibja tagħkom, aqraw tip tal-Levitiku kapitlu 26, vers 27. Ħadkun taf x'inhu ġej ja poplu blaħ. Mur. U aqra dan il-vers, Levitiku 26, vers 27. Fuq da pritka, fuq dan għallem ja knisja qarrieqa. Ja knisja bela li moħħok biss fil-flus. Mur għajdlu l-poplu tiegħek x'inhu ġej fuqu minħabba t-talim qarrieq li qegħdin jemmnu li ħreġ minnkom u qegħdin jemmnuh. Imma le, il-poplu ma tidux toroħ il-verità intom. Jalla ma naslux għal-vers 27 tal-ktib tal-Levitiku kapitlu 26. Jalla ma naslux bibtijaj, imma l-lem mixin. Meta ma jkonniex aktar x'niklu, meta nibdew x'niklu biex nixbaw lejn dak il-vers resqin. Il-mulej liberana u din ngħidha bis-serjetà kollha. Mulej ikollok kniena fuq dan il-poplu. Il-problemi li ħafna anke kredenti ma jemnukx meta tgħidilhom xemm miktub fil-Bibja. Mhux ħafna jew ma jaqrawix il-kelma tal-Alla. Allura
ma jafux x'fiha. Jew inkella sempliċement jaqrawha. Xi ħaġa milli dejjem nagħllem jien fil-komunità tagħna ta' Malta Messjanika hija li kun parti mill-istorja. Jekk inti wieħed minn dawk il-karattri tal-istorja li qed tara, x'kienet tkun id-deċiżjoni tiegħek dakinhar? Kieku int kont tkun fost il-folla li bdejja salbu għal Kristu. Liema naħa kont tkun inti, kont se tkun fil-parti tal-folla li qed jgħidu salbu? Kont se tkun fil-parti tal-folla li titlob il-Barabba biex jinħeles flok Jexua l-Messija? Jew kont se tkun minn dawk li bdew jgħidu le tagħtina l-Jexua. Għas kien hemm min beda jgħid hekk. Imma kun parti mill-istorja u għajt kieku jiena x'kont nagħmel. U ċ-ċansu li konna nagħmlu bħalma kienu qed jagħmlu fl-istorja. Konna naħdu d-deċiżjoni ħażina, konna nażlu lil warbu l-Alla. L-istess bħal mamlu ta' qabilna. Morru araw it-talim li għandna li jitkellem fuq l-iskjafitu ta' 2730 sena li wasal biex jintemm. Morru araw, ħatkunu tafu x'għamlu missirijietna u għalfejn aħna ninsabu f'dak li ninsabu llum. Imma għalkemm ninsabu f'dak li ninsabu minħabba missirijietna, aħna qed nażlu li nirrepetu u nagħmlu dawk li kienu jagħmlu missirijietna. Għadna ma rridux nirrealizzaw li rridu nduru nerġgħu lura biex nobdu il-liġi talla, it-Tora, il-kelma li jaw f'din il-Bibja. Il-kelma li saret bniedem u għamret fostna. U l-bniedem li il-kelma li saret bniedem u ġiet tambar fostna ma tistax tkun differenti minn dik miktuba, ġija l-istess kelma. Taraw kemm muqarriq it-talim tal-Knisja Kattolika u dik Protestanta Evanġelika. U rajna f'żewġ, jekk intom taqraw il-kelma talla, taraw pereżempju żewġ okkażjonijiet partikolari fejn Alla għal darbtejn eret ammont kbir ta' nies minħabba il-ribellioni tagħhom, minħabba li ma rridux joqogħdu taħt dak li kien qed jgħid Alla. Pereżempju naraw darba minnhom l-Alla jeqret 14,700 persuna. Darb'oħra naraw l-Alla jeqret 24,000 persuna. Għal xiex minħabba diversi atti ta' diżubbidjenza. Jekk titu taqrawhom daw m'għandniex ċans noqgħdu nidħlu fihom, imma jekk titu taqrawhom daw issibuhom fil-ktieb tan-Numri, kapitlu 16, vers 49, u ktieb tan-Numri kapitlu 25, vers 9. U għed naraw, il-ktib tal-Numri huwa wara li sodu ġifiri dak li ġara wara li Alla tal-liġi, mela x'qed naraw Alla tal-liġi lill-poplu tiegħu u l-poplu xorta baqa' ma jridx jimxi warajh. L-istess ħaġa li qed nagħmlu llum. Hemm il-liġi talla qiegħda hemm qudiemna miktuba iswed fuq l-abjad f'ħafna drabi għal min għandu l-verżjoni King James ħamra fuq l-abjad u xorta ma rridux nimxu warajha, xorta ma rridux nimxu fuqha. Xorta naqpaw websu saqajna. Imma bħal mednilkom ukoll fl-ewwel programm hemm il-konsegwenzi, hemm is-saħħtiet għal min ma jridx jimxi mal-kelma talla. Tiftakru Deuteronomju ta' kapitlu 28. U fost daw il-konsegwenzi ħanaqrawhom, imma fost daw il-konsegwenzi nsibu mart bid-deni infjammazzjoni kif ukoll pesta. Li ma rridx ninsa ngħidilkom huwa li dak qed naqraw huwa biss biċċiet ftit minn dak li Alla qed jgħid. Maħniex qed naqpaw niżlim b'dak kollu li ħażin li Alla jsemmi. Għaliex għax ma tantx għandna ħin, imma qed insemmu biżżejjed kastigi li Alla ser jibgħat fuq din id-dinja jekk ser neqpaw inwebsu rasna u insabtu saqajna. Ejja ħalli naraw xejdinna Alla l-missier fil-ktieb ta' Deuteronomju. U ħammorru kapitlu 28 nerġa' da diġa qrajnihom fl-ewwel programm. Ma importanti li nerġgħu nisimgħuhom. Versi minn 22 sa 29. Jorqtok il-mulej bil-martir qiegħ, bid-deni, bir-rex tal-ġilda, bil-ħruq, bin-nixfa, bir-riħ jaħraq
u s-sadid tas-siġar li jibqgħu jiġru warajk sakemm jifnuk. Għax diġà qrajna għal 7 darbit jibda jżid il-mulej u jerġa' jżid għal 7 darbit u jerġa' jżid għal 7 darbit. Jekk aħna ħaneqbgħu mhux se induru lejh. Iwa ħbib tiegħi għad fadal ħafna qar minn dak li għaddem minnu xi ġifuqna. Ħankomplu. Vers 23. Is-sema fuq rasek ikun bronz u ħabit l-art taħtek. Ix-xita ta' artek jagħmilha l-mulej ramel u trabb. Jinżel mis-sema fuqek sa ma jeqerduk. Kemm il-darba rajna trabb, ħamrija fl-arja. Meta ħna qed nistennew ix-xita ġejja. Da huma kollha profeziji li l-poplu ma jridx jagħti każ. Dan huma kollha twiddib li qed naraw li Alla qed jagħmel. U ma rridux verament nemmnu. Aħna lina meta naraw il-ħamrija fl-arja, jatax dar riħ ġej mid-deżert. Għadu kif qal Alla hawn. Ix-xita ta' artek jagħmilha l-mulej ramel u trabb. Jinżlu mis-sema fuqek sa ma jeqirduk. Iħarbtek il-mulej quddiem l-dawwa tiegħek. U minn triq waħda toħroġ għalihom u minn 7 triqat taħrab minn qudiemhom. U jitkexksu s-saltlit kollha tal-art minħabba fik. Ġismek mejjed ikun ikel tjur kollha tal-ajru l-bejjem tal-art mingħajr ma ħadd inaffarhom. Jorqtok il-mulej bl-infafet tal-Eġittu, bil-morliti, bil-ħak, bixwik f'ġismek li ma tkunx tista' tfiq minnhom. Jorqtok il-mulej bil-ġen, blama u bit-tewdin il-moħħ. Li tmuru timxi teftef f'nofsinhar bħalma jteftef fidlam wieħed ama. Ma jkollokx rizq fix-xogħol tiegħek imma tkun makus u misruq ħajtek kollha u ħadd ma jgħinek. Dawn huma ftit biss mill-affarijiet li Alla jgħid li ħajġu fuqna jekk aħna mhux ħanimxu ma triq tiegħu. L-aħħar vers waqt li qed naqrah għaddi l-ħsieb minn moħħi huwa interessanti. Ma jkollokx ir-risk fix-xogħol tiegħek, xi ħaġa li l-Knisja Evanġelika Franchise Amerika tgħallem il-prosperità. Allura aħna naħsbu li għax aħna sinjuri allura iwa ninsabu fil-barka tagħna. Huwa tagħlim qarrieq huwa tagħlim fals illi il-kaġun tiegħu huwa dak illi qegħdin ngħixu bħalissa. Iva Alla jberikna, Iva Alla ma jridx jarana bil-ġuħ, Iva Alla jipprovdilna. Imma meta nimxu miegħu inkun qed nirċievu dal-affarijiet permezz tal-barka tiegħu. Ħankomplu. Bħalmet dawn huma biss ftit eżempji ta' ħafna mill-pestur Malt li Alla qal li jrid jibgħat fuqna jekk ser neqpaw inqimu dal-oġol tad-deb, jekk ħaneqpaw immorru wara dan il-Messija fals li ppreżentatilna l-Knisja Rumana Kattolika u issa mejjuna wkoll mill-Knisja Evanġelika. Araw x'qal Kristu stess, issa ħanikwotaw x'qal Jaxua fil-Ktieb ta' Mattew, kapitlu 24, versi 5 sa 8. Għax jiġu ħafna f'ismi u jgħidu jienu l-Messija u jqarqu b'ħafna nies. Għad tisimgħu min jitkellem fuq gwerer u xnijat ta' gwerer, iftħu għajnejkom u titħawdu xejn għax dan jeħtieġ li jiġri imma għadu mhuwiex it-tmiem. Għax għad ġens kontra ġens u saltna kontra saltna ikun hawn ġuħ kbir u l-art titeżżes f'ħafna bnadi, dan kollu jkun il-bidu ta' dbatija kbira. Dak li qed naraw isseħħ madwarna ħbib tiegħi huwa kollu l-bidu ta' dak li qed irid jiġi. Bħal mettilkom dawn l-affarijiet ma jsirux f'ġurnata. Nemmen li l-ewwel gwerra dinjija kienet xi ħaġa li kienet profetizzata f'daw l-4 tifrus. It-tieni gwerra dinjija kienet profetizzata f'daw l4 tifrus. L-affarijiet li qed naraw iseħħu llum huma l-istess affarijiet li huma profetizzati f'dawn l4 tifrus li qrajna. Alla m'għandux alloġġ. Alla dak li ġara fil-1914, dak li ġara fil-1942 qed iseħħ illum għax m'għandux alloġġ. Huwa bis-saħħna li ngħidu u le mhux għalhekk kien qed jgħid Jaxua dak daqs kemm ilu s-sarmaj. Ħankomplu. X'qal Jaxua? Qal ħafna jiġu f'ismi u jgħidu jienu l-Messija xi ħaġa li
tagħmel kemm il-Knisja Kattolika u kemm dik Protestanta Evanġelika. Kollha jgħidu Ġesu l-Messija wara Ġesu rridu mmorru. Umbat jagħmlu, umbat jippreżentawlek Ġesu fals, jippreżentawlek Messija fals, jippreżentawlek Jaxxua fals. Għax jekk inti il-Ġesu tiegħek għallek biex li inti m'għadekx taħt il-liġi, dispjaċini il-Messija tiegħek huwa fals. Għax il-Messija dejjem ippuntana lejn il-liġi talla. Dejjem dik għalilna biex nobdu, dejjem wara dik għalilna biex nimxu. Il-Jaxxua veru, il-Messija veru, li ben tal-ħaj ta' din il-kelma, ta' din il-Bibja, dejjem għalilna biex nżommu s-Sibt Qaddis. Dejjem għalilna biex noqogħdu attenti x'niklu u dak li mhux ikel ma nikluħx. Dejjem għalilna biex nosservaw il-festi tal-mulej. Jekk Ġesu tiegħek qed jgħidlek differenti minn hekk, allura l-Ġesu tiegħek huwa Ġesu fals, huwa oġol tad-deb li inti qiegħed tadura. Għamilna t-tini program fuq u dan, jekk inti għadak ma smajtx it-tini program, mur isema u tkun taf x'qegħdin ngħidu. Ħafna jgħidu għax isma' Alla huwa mħabba tagħmel Alla jitfal xi ħadd l-infern, tisma' irżijiet fuq it-television illi ħadd ma se jmur l-infern, ħadd se jmur il-ġenna. Għalkemm jiena fit-talim tiegħi għandi ħsieb differenti tal-ġenna u l-infern x'inhuma u mhumiex xi ħaġa kif huma ppreżentati kemm mill-Knisja Rumana Kattolika u minn dik Evanġelika. Again, l-istess dejjem nirrepetu l-istess żbalji biex nżommu l-poplu miexi flama. Imma ara xejdinna Ġeremija ħbib tiegħi, ħammorru fil-ktieb ta' Ġeremija, profeta li Alla uża wieħed mill-profeti l-kbar. Ġeremija kapitlu 6, vers 16. Dan jgħid il-mulej jifqu fit-toroq u ħarsu. Staqsu għal-modijiet ta' dari fejn jitriq it-tajba u aqbad lila u hekk issibu l-mistriħa ruħkom. Imma huma wieġbu fija ma nimxux. Dan huwa dak li qed tagħmel qed jagħmlu ħafna Kristjani llum. L-Alla qed jgħidulu ma rridux nimxu f'dik it-triq, ma rridux nimxu fit-triq fejn hemm il-liġi tiegħek għax dak li qed jgħid Ġeremija, it-triq ta' dari, it-triq l-antika, li mi triq l-antika, it-triq li Alla qalilna biex nimxu meta tagħna l-liġi. It-triq it-tajba jirreferi għaliha, li mi triq it-tajba, mhux dik li qalilna biex nimxu fiha Alla, mhux dik li poġġilna l-liġi fiha biex nimxu magħha. Għaliex irridu nimxu mal-liġi għax hija t-triq. It-triq it-tajba. Imma ħafna Kristjani bħal poplu Iżraelit qed jgħidlu le ma rridx nimxi ma' dik il-liġi. Allura x'qed naraw illi bħalma Iżrael irrifjuta it-Torah meta Alla tajjielu ma rridx jimxi magħha xorta, l-istess qed jagħmlu l-Kristjani meta ma jridux jimxu wara il-Messija veru, il-Jaxxua veru. Ma jridux jaċċettaw il-patt il-ġdid. Il-patt il-ġdid ma jfissirx li ma timxix mal-liġi. Il-patt il-ġdid huwa li issa x'inti persuna ġdida tagħżel li timxi mal-liġi tagħna. U ħafna jitqubina meta nidulhom dan. Imma nerġa' ngħid m'għandi l-ebda problema jiena qed inwassallek il-verità issa affarijiet tiegħek tażilix jew le affarijiet tiegħek x'tażel. Jista' jkun qed tisma' l-programm għax qiegħed imwerwer imbeżza ġo darek għax hekk l-istruzzjonijiet ingħalaq ġo darek. Tinsewx illi qrajniha wkoll anke f'Iżajija fejn qal ingħalqu ġo darkom sakemm tgħaddi l-korla ta' Alla. Din il-korla ta' Alla niżla fuqna bil-mod il-mod. Għada ħafifa, għadu il-bidu imma riesqa ġejja. Ma qed naraw id-dinja qed tirriġetta l-patt il-ġdid, qed tirriġetta l-liġi talla magħmul bniedem. Dak huwa l-patt il-ġdid li inti taċċetta l-liġi talla magħmul bniedem. Issa jekk inti l-liġi talla magħmula bniedem tiegħek qed tgħidlek li m'għadniex taħt il-liġi, allura inti m'għandekx l-istess liġi magħmula bniedem li titkellem fuq it-Testament il-ġdid f'din il-Bibja, dispjaċini ħabib tiegħi. Dik hija l-verità. Naf li tweġġa, naf li hawn min qed jiġi offendu, naf li minn hawn min ħajmur jigżan il-pastor ta' x'qed ngħid, naf li ħajkun hawn min jibgħat il-messaġġi joqogħdu jgħidulhom oqgħodu attenti x'qed jgħid dan għax qed jgħid kont kontrina, ma jien qed ngħid il-verità. U jekk Alla huwa miegħi, min jista' jkun kontrija? Ejja ħankomplu. Grazzi mulej.
ħafna jgħidu għax Alla huwa mħabba, Alla huwa ħanin, u veru, Alla huwa mħabba u veru Alla huwa ħanin. Imma huwa Alla stess li jtidilna il-kastig ġejjin. Inħobkom, jien ħanin magħkom. Il-kastigi ġejjin. Għaliex ġejjin il-kastigi? Għax Alla huwa mħabba u Alla huwa ħanin. Għax Alla jħobbna qed jibatilna l-kastigi biex forsi nduru lejh u nerġgħu nibdew nimxu mal-kelma tiegħu. Għax Alla huwa ħanin mhux qed jibgħat il-kastigi li rridna litteralment, ma qed jibgħatilna kastigi ħaldhom hekk ħfief, kastigi li permezz tagħhom mhux qed isawwatna ma jagħtu id-dibna, jgħidilna ħoj mixjin fi triq il-ħażina. Duru lura mit-triq tagħkom, erġgħu bdew fitxu l-wiċċi, erġgħu bdew tolbu lili l-Alla tal-Bibja ta' mhux il-Ġesu illi warrab il-liġi, inti titlob lil Jexua ta' din il-kelma. L-istess Jexua li qal dak li titolbu l-missieri f'ismi jiena nagħtihulkom. Ma jekk il-Ġesu tiegħek huwa dak il-Ġesu li qal isma' m'għadniex taħt din il-kelma, allura inutli qed titlob l-Alla l-missier permezz ta' Ġesu. Ejja lix qed ngħidu Alla huwa imħabba u Alla ħanin u qed jibgħat il-kastigi, għax il-kastigi għal Alla huma xi ħaġa li lan tagħhom huwa li nindmu u li jkun hemm restawrazzjoni fil-Knisja tiegħu, fit-Tempju tiegħu. Għalhekk qed jibgħathom dal-kastigi Alla biex aħna nindmu u nirrestawraw it-Tempju. Tinsewx x'għadna fit-tieni programm. Aħna rridu nkunu li nibnu it-Tempju mill-ġdid. Aħna rridu nużaw l-istess deb li bih għamilna l-oġol tad-deb, indewbuh dal-oġol, nirraffinaw, noħorġu id-deb pur, mhux deb imħallat. Maċ-ċomp u mal-ħadit u mal-bronz, bħalma jarmuna fil-knejjes moderni llum, noħorġu dak id-deb pur minn ġo dal-oġol tad-deb u nużaw l-istess deb biex nibnu it-Tempju ta' Alla l-Missier. Noħorġu il-Messija veru minn dak il-Messija fals u bl-istess Messija veru nibnu it-Tempju ta' Alla l-Missier. Ejja ħanerġgħu mmorru fi-Skrittura li semmejna anke fl-ewwel programm, imma fl-ewwel programm rajna biż-żewġ tifrus. Issa naqraw xi erba' minnha illa għaliex bħalma dejjem ngħidu inti ma taqbadx versu ta' qafem. Bħalma ħafna jagħmlu fuq Facebook, itellgħulek vers u jifqu hemm. Imma xemm miktub warah ma jgħidulekx, xemm miktub qablu ma jgħidulekx. U l-istorja tkun differenti minn dak li qed jippruvaw bellawlek. Ejja ħammorru fit-tieni ktieb tal-Kronaki kapitlu 7 u dawn huma żewġ tifrus li qrajna fl-ewwel programm, vers 13 u vers 14. Ejja naraw xi jgħidu. It-tieni Kronaki kapitlu 7 versi 13 u 14. Jaqraw hekk. Jekk nagħlaq is-sema u ma tkunx xita, jekk nikmanda l-ġradijiet biex jiklu l-art, jekk nibgħat il-pesta fil-poplu tiegħi, jekk imbagħad jiċċekken il-poplu tiegħi li fuqu jistreħ ismi u jitolbu u jfittxu l-wiċċi u jerġgħu lura minn triqathom ħżiena, jiena nisma' mis-sema u naħfer ħtijietom u nfejjaq l-artom. Dana huwa dak li diġà rajna fl-ewwel programm. Imma ma jistax ikun nifqu hemm. L-Iskrittura mhijiex biż-żewġ tifrus. Ħafna jikkwotaw vers 14, imma ma jikkwotawx pereżempju vers 17. Ejja ħanaraw x'jgħid vers 17. U issa jekk inti timxi fil-preżenza tiegħi bħalma mexa David missierek u tagħmel kull ma ordnajtlek, tħares il-liġijiet u d-digriti tiegħi, mela rridu nagħmlu xi ħaġa, għandna kondizzjoni. Irridu nimxu mal-liġijiet u d-digriti ta' Alla biex Alla jkun jista' jfejqilna artna. Dak li qed jgħid f'dawn il-frus. Dawn huma l-frus li l-knejjes qarrieqa evanġeliċi magħmulin ġewwa l-Amerika ma jsemmulkomx u ma jgħallmukomx. Irridu nimxu fuq il-liġijiet li Alla ta' fil-Bibja tiegħu biex Alla jkun jista' jfejqilna artna.
Ikompli l-passaġġ. Morru għaraw issa vers 19, ħajja ħanaqraw vers 19 u naraw x'għandu xi jgħid Alla l-Missier. Minn 19 sa 22 ħanaqraw. Imma jekk intom terġgħu lura u tħalli l-liġijiet u l-ordnijiet tiegħi li jien qedtilkom qudiemkom u tmorru wara alla oħra taqduhom u tadurawhom, jien naqritkom mill-art tiegħi li jien tajtkom u dan it-tempju li jien ikkonsagrajt tal-ismi narmieħ minn qudiemi u nġibu fil-sin in-nies u jaqa' żebblieħ fost il-ġnus kollha. Ħanqaf naqrawha issa sa vers 20 qed naqrajt. X'qed jgħid Alla ħbib tiegħi illi jekk aħna mhux se nduru biex nobdu l-liġijiet tiegħu, jekk aħna ser neqpaw inqimu dan mal-Messija fals preżentat mill-Knisja Romana Kattolika u dik Evanġelika, Alla se jkisser dan it-tempju, ħajkisser lilna bħalma kisser it-tempju 70 sena wara Kristu u lilna ħajġibna poplu li kulħadd jiddiħaq bina. Kulħadd jibda jitfejnu Alla tagħhom daw kissirhom, qashuma huma ħaġa waħda. Dak li qed jgħid f'dawn il-frus. Ejja ma naslux hemm. Ejja nibdew nimxu wara l-liġi t'Alla. Għaliex qed ngħidlek, ħankomplu naqraw vers 21. U dan it-tempju li llum u qoli fil-ġieħ isir ħerba u li min jgħaddi minn ħdejh jaqpa' mistaġeb u jgħid għaliex il-mulej jagħmilhom hekk lil din l-art u lil dan it-tempju. Hija xi ħaġa li anki jiena saqsejt meta kont Iżrael taħt il-ħajt fejn kien hemm in-nies jitolbu l-istess ħaġet kien meraviljuż dal-post kien tempju l-ġmil tiegħu illa li Alla permetta li jinkiser. Ma risposta qiegħda hawnhekk. Jippermetta li jiġi distrutt ma taqpax ġebla fuq ġebla għax il-poplu ma rridx jaċċetta il-kelma tal-Alla magħmula bniedem. Bħalma l-istess illum in-nies tad-dinja mhux jaċċettaw il-vera kelma tal-Alla magħmula bniedem u qed jimxu wara kelma magħmula minnhom. Meta jgħidu għadniex taħt il-liġi t'Alla. Imma din il-mistoqsija li qed jagħmel hawn għaliex il-mulej għamilhom hekk lil din l-art u lil dan it-tempju. Il-mistoqsija jweġibha Alla stess vers 22. Araw x'jgħid vers 22. U jweġibkom għaliex telqu lill-mulej Alla ta' missierietom li ħariġhom mill-art tal-Eġittu u qabdu ma' Alla oħra u wadarawhom wiċċhom fl-art u qdewhom għalhekk il-mulej ġib fuqhom din il-ħerba. L-istess ħaġa qed jagħmlu ħafna Kristjani llum. Qed jaduraw Alla fals, qed jimxu wara oġol tad-deb. Il għaliex il-Messija tagħhom għallhom biex ma jimxux taħt il-liġi t'Alla. Għalhekk għadna ma nistgħux nibnu it-tempju li suppost aħna qegħdin nibnu biex kun jista' jiġi l-Messija. Għalhekk il-Messija għadu ma ġiex. Għalhekk qed nesperjenzaw dawn id-diżastri. Għadna ma wasalniex għal dak li Alla jridna nkunu. U biex forsi naslu għall-indiema u nersqu lejn Alla, x'irridu nagħmlu? Jekk aħna verament irridu nindmu, irridu nibdew nimxu wara l-liġi tiegħu. Jekk verament irridu nindmu, aħna rridu nibdew nimxu wara l-kmandamenti li tagħna Alla. U jekk qed nitkellmu ormai fuq l-10 kmandamenti, ir-raba' wieħed huwa ftakar biex iżżomm is-sibt qaddis. Il-mument li inti qed twarrab dak il-kmandament, inti m'għandekx indiema vera. Inti xorta titteqpa timxi taħt il-liġi li tagħmel inti. U għalhekk qegħdin fiex qegħdin bib tiegħi, għalhekk ninsabu fiex ninsabu. Imma hemm it-tama, ma ninsewx illi kien Jaxua stess illi kien fejja kull tip ta' marda, kull tip ta' pesta li Jaxua ġiet qudiemu, kull tip ta' marda li Jaxua ġiet qudiemu fejjaqa. U dak li jagħmel anke llum jekk aħna nitolbuh. Jekk nitolbu lil Jaxua biex jidħol għalina quddiem il-Missier bħala l-qassis il-kbir tagħna. U jitlob għalina sabiex Alla jwarrab din il-pesta minn fuqna, jiena nemmen li tista' isseħħ għaliex din hija wegħda t'Alla. Imma ma rridux ninsew Jaxua dejjem x'qal ilkoll minn fejjaq. X'dejjem qallhom Jaxua? Mur u tidnibx aktar.
Mur u teqpax tikser it-Tora aktar. Mur u teqpax tikser il-liġi talla aktar. U dak li qed jgħidilna llum jekk irridu nfiequ, jekk irridu din il-marda ma ftaffetwanix, jekk irridu din il-marda titlaq minn fuq Malta, irridu nibdew nimxu mal-liġi talla, irridu nibdew nimxu mat-Tora, irridu nibdew nimxu mal-kelma talla. Il-qbija ħajġu ħafna iktar, ħajkunu aktar ħafna qawwija, ħajkunu aktar ħafna b'saħħithom, ħar joqtlu ħafna aktar nies. Ma ninsewx illi daw il-mart, dana il-pesta li qed tiġi fuqna, dana l-COVID-19 coronavirus, hija riżultat illi l-poplu ma jridx jimxi ma' Alla. Diġa semmejna fit-tieni programm, din hija riżultat fiżiku ta' problema spiritwali ħbib tiegħi. Id-dinja għaddejja minn problema spiritwali ma tixtaf balla. Jew kellha trid Alla li ħolqot istess. Kulħadd joħroq Alla kif jaqbel lilu. Jekk jiena rrid naħdem l-overtime is-sibt, allura Alla tiegħi qal li nista' naħdem is-sibt, mhuwiex l-Alla tal-Bibja. Jekk inti tittoqgħod tiċċelebru l-festi pagani bħal Miliet u l-Easter u San Valentinu, m'intix timxu wara l-Alla tal-Bibja. Ma nistgħux neqgħu sejrin ħbib tiegħi. Għalhekk qed naraw daw id-diżastri ġejjin fuqna. Għalhekk qed naraw din il-COVID-19 coronavirus tmiss id-dinja kollha. Dan mhuwiex it-tmiem tad-dinja. Ħanaraw Jaxxua jgħidilna nisma' dan huwa il-bidu ta' dak li għad irid jiġi. Dan huwa il-bidu ta' tmiem. Il-fatt li għaddejjem minn dak kollu ma jfissirx li wasalna fit-tmiem. Imma jfisser li it-tmiem beda. Kemm ħajtawwal biex jiġi jiddependi minni u minna bħal medna fl-ewwel u t-tieni programm. Imma bħalma qed ngħidu Alla qed juża dan id-diżastru tal-COVID-19 coronavirus biex forsi l-poplu jindem u jdur leħ. Alla qed juża dan il-COVID-19 coronavirus għal ġid tagħna stess. Xi ħaġa li anke l-Apostlu Pawlu jgħidilna di. L-Apostlu Pawlu f'Rittra l-Romani kapitlu 8 vers 28 jgħidilna hekk. U se jaħdem l-affarijiet kollha flimkien għal ġid ta' dawk li jafu u jħobbu lilu. Dawk li jħobbuh, Alla ħajaħdem daw l-affarijiet għal ġid. Ġifieri, għaliex Alla jaf li n-nies huma mqarqa. Alla jaf li hemm nies li verament iħobbuh. Imma x'huma mqarqa għadhom qed jaduraw oġol tad-deb, għadhom qed jaduraw missija fals. Alla qed juża dan il-COVID-19 coronavirus biex in-nies iduru lej l-Alla tagħhom dal-oġol fals, jitolbu ħifajjaqhom. U Alla veru, l-Alla ta' dil-Bibja jirrispondihom u jgħidilhom illi biex jifejjaqhom irridu jibdu jmixxin mal-verità. Alla jgħidilhom oħorġu minna wliedi dik il-Babilonja, dak it-taħwit ta' tagħlim fil-Knisja Romana Kattolika u dik Evanġelika. Oħorġu minna, ħankun nista' nfejjaqkom. Ejjew bdew adoraw li veru jgħidilna Alla l-Missier, permezz ta' Messija, veru permezz ta' Ibnu Jaxxua. Mhux permezz ta' oġol tad-deb ta' Messija fals. Oħorġu minna wliedi, hija karba, hija xi ħaġa li Alla jgħidilna fil-ktieb tar-Revelazzjoni. Alla kien jaf li f'da żminijiet kien se jkun hawn dak taħwit kollu, dal-qerq kollu, u qed jiftħilna għajnejna bil-verità. Ħadd m'għandu skuża llum li ma jafx, il-verità qiegħda hemm fuq l-internet. Kulħadd għandu l-aċċess għaliha biex jismagħha. Għaliex qed ngħidu dan? Illa li x'nemmnu il-COVID-19 coronavirus huwa sempliċiment prikuratur ta' dak li għad irid jiġi. X'jifieri? Jiġifieri dan huwa biss xi ħaġa, eżempju żgħir ta' dak li għad irridu naraw. Dak li għad irid jiġi ħajkun ħafna ħar minn dan. Dan huwa biss beżbiża, dan huwa biss twissija. Alla qed jgħidilna jekk xorta ħateqgħu tibsu raskom ġejna ħafna affarijiet aktar mill-COVID-19 coronavirus. Ma tantx għandna l-fejn nifirħu jekk tinstab il-vaccine, l-injection
biex inkunu nistgħu niġu protetti minn dan il-virus. Għaliex? Għax jekk ser neqpaw nadoraw Messija fals, jekk ser neqpaw nadoraw oġol tad-deb kif preżentat lilna mill-Knisja Kattolika u dik Evanġelika, jekk ħanfejqu l-COVID-19 coronavirus, xorta mbagħad se joħroġ il-COVID-20 u l-COVID-21 u l-COVID-22. Jexua rrefera għal pesti li rridu naddu minnhom fil-futur u li huma assoċjati mal-aħħarjiem. Araw x'qalilna Jexua permezz tal-Apostlu Luqa, l-Apostlu Luqa kapitlu 21 vers 11 jaqra hekk. L-art titeżżeż bil-kbir, f'ħafna bnadi ikun hemm il-ġuħ u l-mart li jittieħed u fis-sema jidhru ħwejjeġ tal-biża' u sinjali tal-għaġeb. Hawnhekk tinsewx Jexua qed jitkellem fuq il-futur. Bħalma qedtilkom, ħafna jaħsbu jgħidu u da issa ħajjiġri. Ħafna jaħsbu li dal-affarijiet ma jistgħux jolqtuh lilu. Mhux biss individwalment, ħafna popli jaħsbu li dal-affarijiet mhux se jiġi fuqhom. Ħafna nazzjonijiet, ħafna kontinenti jaħsbu li dal-affarijiet mhux se jiġu fuqhom. Imma qed naraw il-bidu beda. Mhux se jsir kollox f'ġurnata waħda ħbib tiegħi. Dak li Jexua qed jitkellem fuq u permezz ta' l-Apostlu Luqa ma jfissirx ta' ħajseħ f'ġurnata. Daw affarijiet li jibdew naqra, imma llum qed narawhom jiskalaw waqt li għaddejjin din il-problema tal-COVID-19 coronavirus. Qed taraw kemm qed jitilgħu aħbarijiet fuq terremoti li qed iseħħu mad-dinja kollha. Tafu li waqt li għaddejjin minn dan il-COVID-19 coronavirus fl-Afrika hemm problema ta' ġradijiet li qed jiklu l-ħaxix. Ma tafux li waqt li għaddejjin minn din il-problema tal-COVID-19 coronavirus kellna foresti, artijiet kbar jinħarqu. Ikel jiġi mormex maħruq issa m'għadux tajjeb għall-ikel. Kollox għaddejjem minnu ħbib tiegħi u aħna friski bħal ħassa qisu mu qed jiġri xejn. Ejja verament ħalli nduru lejn Alla. Alla jussina ħafna drabi f'dan il-ktieb. F'dan mhux biss fit-Testament l-Antik, mhux biss fil-Vanġelu, anke jekk immorru fil-ktieb ta' Revelazzjoni. Fil-ktieb ta' Revelazzjoni li fejn naqraw illi dawk iż-żewġ xhieda illi titkellem fuqhom dan il-ktieb. Ħajkollhom il-poter li joqtlu l-art b'kull tip ta' pesta ta' spiss u kemm iridu huma. Ktieb ta' Revelazzjoni, kapitlu 11 vers 6 jaqra hekk. L-art titeżżeż bil-kbir, f'ħafna bnadi jkun hemm il-ġuħ u l-mart li jittieħed u fis-sema jidhru ħwejjeġ tal-biża' u sinjali tal-għaġeb. Jerġa' jgħidilna Ġwanni x'qed nistennew li jiġri. Iż-żewġ xhieda li jitkellem fuq il-ktieb tal-Apokalissi ma jfissirx biss li huma żewġ persuni. Nafu wkoll li Alla ħajjat is-sema u l-art bħala xhieda kontrina fl-aħħar jum. L-istess sema li ħatinagħlaq u ma tagħmilx xita. L-istess sema li minnha ġejja sħana kbira u laħħat teqret ħafna popli minn din id-dinja. L-istess art li mhix ħatat il-frott tagħha, mhix ħatat il-ħaxix tagħha. Għaliex? Għax ma rridux nimxu mal-liġi t'Alla. Fil-ktieb tar-Revelazzjoni nsibu wkoll 7 anġli li se jwettqu 7 pesti f'serje ta' kastigi infiskra deskritti f'dan il-ktieb bħala il-kastigi finali. L-aħħar 7 plagues. Jalla nixtieq nemmen jista' jkolli żbaljat imma nixtieq nemmen li dan il-COVID-19 coronavirus mhijiex l-ewwel waħda minn dawn is-7. Jew xi waħda minn dawn is-7. Jalla mhux hekk. Imma jekk bdejna biex nirċievu bil-mod il-kastigi sakemm naslu għall-korla t'Alla, il-mulej jilliberana ħbib tiegħi. Għaliex? Għax ma rridux nafu bih xorta. Għal-volja qed naraw dal-affarijiet iseħħu qed tagħmlu l-istess bħall-poplu ludi. Il-poplu ludi li anke meta ġie kkastigat
dam jaħsibha biex idur lejn Alla. Jista' jkun li ħafna joboduni fuq dak li qed jgħid imma bħalma dejjem ngħid jiena mhux qiegħed hawn biex ninoġob u ma noqgħodx nomoda u biex ngħidha, naf, nerġa' ngħid se jkun hawn min jipridka fuqi, naf li ħajkun hawn min ħejqgħod jibgħat il-messaġġi bil-mobile biex ibeżża n-nies bija, imma mhux minni għandek tibża għandek x'għalfejn tibża minni, ibża minn dak li kiteb din il-kelma għaliex inti m'intix tobdiha. Minn dak tibża. Il-kelma stess tgħidilna, Jexua stess jgħidilna, isma' tibżawx minn dak li jista' jaħdilkom ħajjitkom ta' ibżaw minn dak li jista' jaħdilkom l-ispirtu tagħkom. Minn dak għandna biss nibżaw. Biex nikkonkludi ħanaqra vers mill-ktieb tal-Proverbi biex norikom kemm aħna mqarqin meta nimxu wara Messija fals preżentat mill-Knisja Rumana Kattolika u dik Protestanta Evanġelika, kemm aħna imqarqin meta qed naduraw Messija fals, oġol tad-deb u mhux il-vera Messija ta' din il-kelma. Marru miegħi fil-ktieb ta' Proverbi, kapitlu 29, ħammorru hemmhekk il-ktieb tal-Proverbi, kapitlu 29, u f'dana il-proverbju interessanti, vers partikolari. U ħanaqraw vers 27. Vers 27 jaqra hekk. Jekk ma jkunx hemm min iwissi, il-poplu jsir bla rażan. Għalhekk qed inwissukom aħna biex il-poplu ma jkunx bla rażan, il-poplu jiġi mrażżan, il-poplu jisirja fil-verità u jdur lejn Alla. Imma kif? Il-vers ma jafx hemm, ejja ma nagħmlux l-iżbal tal-knejjes evanġeliċi, il-vers ma jafx hemm, il-vers ikompli, jien naqrawh kollu. Jekk ma jkunx hemm min iwissi, il-poplu jsir bla rażan, imbierek u min iħares il-liġi. Qed tarawx bużżeqa f'qajna b'vers wieħed, imbierek u min iħares il-liġi. Jekk inti waħed minn dawk temmen li l-Messija tiegħek qallek li m'għadekx taħt il-liġi, dispjaċini m'intix imbierek. Alla ma jistax ibirkek billi tgħid jiena Kristjan, Alla ma jistax ibirkek għax tgħid innemmen f'Ġesu. Alla jista' jbirkek biss meta inti verament temmen f'Ġesu, meta verament temmen f'Jexua u għax temmen f'Jexua tħares il-liġi. Marru qrawh il-vers. Proverbi 29 vers 27. Mhux jien qed ngħidu da xemm miktub fil-kelma ta' Alla. F'dan is-sensiela ħanifqu hawnhekk baqgħna ħafna affarijiet x'ngħidu fuq dak li qed jiġri fil-COVID-19, imma ħanibdew sensiela oħra jew nagħmlu programm ieħor differenti. Fil-fatt diġà qed nipprogrammaw programm ieħor fuq salm partikolari li ħanitkellmu fuq li wkoll għandu x'jaqsam ma' dak li qed jiġri bħalissa f'din id-dinja, imma sakemm naslu biex nirrekordjaw u noħorġu ħalikom fuq il-mezzi ta' l-internet, bħal dejjem ħbib tiegħi nfakkarkom sabiex qatt ma temnu dak li jgħid il-bniedem imma qogħdu biss fuq dak li hemm miktub. Sakemm narawkom fi programm ieħor f'isem sħabi kollha ta' Malta Messjanika insellmilkom. Shalom.